Is-sena li għaddiet il-Gvern żied in-nefqa fuq il-benefiċċji soċjali bi kważi 166 miljun euro fuq is-sena ta' qabel. ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li fl-2024 in-nefqa tal-Gvern fil-qasam tas-Sigurtà Soċjali qabżet l-1074 miljun euro, jew 12.7% aktar fuq is-sena ta' qabel. Dwar in-nefqa fuq il-benefiċċji kontributorji l-NSO qal li l-pensjonijiet tal-irtirar raw l-akbar żieda li skorriet id-69 miljun euro. Dan minħabba l-fatt li l-pensjonanti ta' żewġ terzi żdiedu bi kważi 2000 u 300 pensjonant għal kważi 62,000. Żidiet oħra kienu reġistrati fil-bonus kontributorju bi 21.5 miljun euro u l-pensjonijiet tar-Romol bi 15.8 miljun. L-NSO żied jgħid li n-nefqa fuq il-benefiċċji mhux kontributorji skorriet 326 miljun euro, jew 56 miljun euro aktar fuq l-2023. L-akbar żieda kienet fi-Children's Allowance bi 22.5 miljun euro li tinkludi n-nefqa ta' 5.8 miljuni tal-benefiċċji speċjali li bdew jingħataw lill-ġenituri li wliedhom komplew jistudjaw wara is-16 sena. Żied jingħad li fl-2024 il-familji li benefikaw mit-Children's Allowance żdiedu b'aktar minn 750 għal aktar minn 45,600. Matul is-sena li għaddiet in-nefqa fil-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja żdiedet bi 22.4 miljun euro. Dan għal fatt li s-sena li għaddiet il-familji li bdew jirċievu dan il-benefiċċju fil-kont tal-bank tagħhom żdied bi 11,144 għal aktar minn 106,716.